Madami, madannada. Ja, talebefania. Ja.
Ma żbiljum tagħna l-erba' 3 ta' Jannar, Monsignor Isqof Adeodato Micallef għadda għal ħajja ta' dejjem. Kellu 89 sena. Monsignor Adeodato twieled bil-Kirkara fi 17 ta' Diċembru 1928 minn George u Marianna imwilda Camilleri. U ġie mammed fi Knisja Kolleġġjata ta' Sant'Elena fejn ingħata l-isem ta' Franġisku Saverju. B'żożitu kien soċju ħabriki tal-mużew. Wara li temm l-istudji elementari u mbagħad sekondarji tiegħu fil-liċeo, ta' 19 sena fil-15 ta' Awwissu 1947 festa ta' tluħ fis-sema bir-Ruħ il-ġisem tal-Verġni Marija huwa beda s-sena tan-novizzjat tiegħu fil-kunvent tagħna ta' Sant'Alfons bil-Kirkara fejn ingħata l-isem reliġjuż ta' Fra Adeodato tal-Assunta. Għamel il-professjoni temporanja tiegħu fit-22 ta' Awwissu 1948 fidejn il-provinċjal vigarju ta' dak iż-żmien Patri Wiċċ ta' Kristu Re. Għamel l-istudji tal-filosofija fil-kunventi tagħna ta' Malta u fl-1950 beda l-istudji tiegħu tat-teoloġija ġewwa l-Kulleġġ Internazzjonali Tereżjanum ġewwa Ruma fejn kiseb il-liċenzjat fit-teoloġija. Wara li temm l-istudji tiegħu Patri Adeodat għamel il-professjoni solenni tiegħu nhar il-festa tal-Omtana Santa Teresa ta' Ġesu 15 Ottubru tal-1951. Huwa ġie ordnat saċerdot Ruma nhar id-9 ta' Mejju 1954. Fl-1955 kiseb il-liċenzjat fit-teoloġija f'Ruma u lura Malta wara l-istudji tiegħu għallem il-morali u l-ispiritwalità kemm fl-ordini kif ukoll fl-inserm. Għallem ukoll fl-Iskola Apostolika ta' bil-Kirkara. Fl-1957 ġie maħtur għall-ewwel darba surmas tan-novizzi fil-Kunvent ta' Santa Teresa ta' Ġesu ġewwa Bormla. Ħidma li flimkien ma' dik ta' surmas tal-istudenti ġie magħżul għaliha kemm il-darba. Bejn l-1960-63 kien pirjol fil-Kunvent ta' bil-Kirkara. Wara sena kors fil-Kulleġġ Tereżjanum fl-1971 kiseb diploma fit-teoloġija spiritwali. Fl-1972 ġie elett provinċjal. Kariga li fiha dan bis-sena għax fl-1973 kien maħtur definitur ġenerali responsabbli għal missjonijiet tal-ordini. Kariga li dan biha sal-1979. Bejn l-1979 u 81 kien rettur tal-Kulleġġ Tereżjanum f'Ruma. Fil-5 ta' Novembru 1981 il-Papa San Giovanni Paolo II ħattru bħala it-tielet vigarju apostoliku tal-Kuwait. U nhar is-6 ta' Jannar 1982, eżatt bħallum, kien ikkonsagrat Isqof mill-Papa San Giovanni Paolo II fil-Bażilika ta' San Pietru ġewwa Ruma. Huwa baqa' ġewwa l-Kuwait anke meta fl-1990 l-Iraq invada dan il-pajjiż. Meta ntemm il-konflitt, kemm it-truppi Amerikani kif ukoll l-uffiċjali tal-Kuwait faħru għal dan il-kuraġġ li huwa wera. Bħala Isqof huwa għaraf jorganizza l-Knisja hemmhekk u ħabbrek ħafna għat-tiġdid u l-organizzazzjoni tas-sistema skolastika tal-Knisja. Il-motto tal-Episkopat tiegħu kien Manius Deus Noster, kbir u Alla tagħna. Huwa rtira mill-Kuwait fl-14 ta' Lulju 2005 u reġa' lura Malta fejn kien konventwali l-ewwel fil-Kunvent ta' Santa Teresa Bormla u wara xi żmien mar fil-Kunvent ta' bil-Kirkara u dejjem baqa' juri ħeġġa għax-xogħol pastorali speċjalment fis-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Dan l-aħħar żmien ilmu li jogħġbu jżur il-Monsignor Adeodat bil-Mart, imma huwa baqa' attiv sakemm seta'. Meta mbagħad saħħtu marret lura ħafna u għal ftit ta' żmien inġabar fid-dar tal-Kleru bil-Kirkara fejn miet. It-tifkira ta' Patri Adeodat kif konna nafu aħna l-patrijiet tibqa' waħda għażiża lina l-koll. Huwa kien Tereżjan ta' eżempju tajjeb. Lil dan ħuna nistgħu nxebbħuh mar-raġel għaqli li Ġesu jitkellem dwaru fl-għeluq tad-diskors tal-muntanja.
Dan ir-raġel bena daru fuq il-blat, b'mod li fil-maltemp ma ġġarfitx. Monsignor Adeodat bena fuq blata soda, fuq il-persuna ta' Ġesu Kristu, fuq l-eżempju ta' Santa Teresa ta' Ġesu u San Ġwan tas-Salib. Bħal Madonna tal-Karmnu huwa kien tantiħobb, Monsignor Adeodato osf qalbu dak li Alla l-imbierek għamel miegħu. B'mod li ħajtu nistgħu ngħidu li kienet magnifikat kontinwu. Dana kollu huwa kien bniedem bħalna, bid-djufija u l-ħajja tagħna ta' fiġġib magħha. Għalhekk niftakru fih fit-talb tagħna u ntennu għalih il-kliem monumentali tal-missier tagħna San Ġwan tas-Salib, fil-għaxija ta' ħajjitna se nkunu ġġudikati mill-imħabba.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. I would like to greet all our friends who are following this solemn funeral mass from Kuwait and from other places around the world. For all our English-speaking friends, welcome to this solemn funeral liturgy. Qegħdin noffru din il-Quddiesa illum b'suffraġġju ta' Monsinjur Francis Adeodato Micallef u nitolbu lill-mulej mhux biss iħenna lieh imma jilqgħu fi ħdanu. Ejjew fil-bidu ta' din il-Quddiesa narfu ħtijietna ħuti biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, b'akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Neħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Inti rid li l-qaddej tiegħek Francis Adeodato Micallef ikun mogħnim bid-dinjità ta' Isqof fost is-suċċessuri tal-Apostli fis-saċerdozju. Għamel mulej li issa wkoll jingħaqad magħhom fix-xirka tagħhom għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Is-sebħ tal-mulej jiddi fuqek. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Ħajjiddi wiċċek, id-dawl tiegħek wasal. Jiddi fuqek sebħ il-mulej. Ara, id-lamijiet jiksu l-art u sħab is-swed il-popli. Iżda fuqek jiddi l-mulej u s-sebħ tiegħu jifeċ fuqek. Il-ġnus qed jimxu fid-dawl tiegħek u slaten fid-dija tas-sebħ tiegħek. Olli u dawwar għajnejk madwarek u wara. Il-koll miġbura ġejjin għandek u liedek ġejjin mill-bogħod u bnietek iġorruhom fuq id-dirajna. Imbagħad tħares u wiċċek jiddi u tħabbat u tintela qalbek.
Għax fuqek taqa' l-kotra tal-ġid tal-ibħra u l-għana tal-ġnus jiġi għandek. Imrieħel ta' iġmla qatt jattuk, iġmla żgħar ta' Midjan u Efa. Il-kol minn seba jiġu, mobbija bid-depp u l-inċens u jxandru tifħir tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Assal minn wieġbu, il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bien is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. Tħaddar fimu l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Isaltam minn baħar sa baħar u mixmara sa truf l-art. Islaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jatuh ir-rigali. Islaten ta' Seba u ta' Sabotijiet iġibulu. Iqimuh islaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Għaxu jeħles lil-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejke li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. It-tieni qari. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal ġid tagħkom. Jiġifieri li permezz ta' rivelazzjoni għarrafni l-misteru. Dan hu l-misteru li fil-ġenerazzjonijiet li moddija ma kienx marraf lil bnedmin bħalma issa ġie rrivelat lill-apostli Quddiesa tiegħu u lill-profeti tal-Ispirtu. Jiġifieri li l-pagani huma msejħa biex ikollhom semm mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem u jkollhom semm mill-istess weda. Fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej. Rajna l-kewba tiegħu tila mill-vant u ġejna nqimu lill-mulej. Il-mulej magħkom, qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta twieled Ġesu f'Betlem tal-Ludija fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu: fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lut? Għax rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sema bihom u tħawwad u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu u rid jaf minn għandhom fejn kellu jitwielet il-Messija. Huma qalulu f'Betlem tal-Ludija
għax hekk int kiteb mill-profeta. U int Betlem art ta' Ġuda, le m'intix li sar fost li bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jera l-poplu tiegħu Iżrael. Erodi imbagħad sejjaħ lil Maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewba. Bagħthom Betlem u qalilhom morru saqsu sewwa t-tifel u meta ssibuh ejjew għajduli ħallina wkoll niġi nqimu. Dawk wara li semgħu lis-sultan telqu u wara il-kewba li kienu raw tiela bdiet mixja qudiemhom sakemm waslet waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba imtlew b'ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw it-tifel tagħhom u offrewlu rigali deb, inċens u mirra. Imbagħad billi kienu mwissija f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Il-kelma tal-mulej. Ħajiddi wiċċek, id-dawl tiegħek wasal, jiddi fuqek sebħ il-mulej. Dan il-kliem ta' faraġġ mill-kapitlu 60 tal-ktieb tal-profeta Iżajija jitħabbar ta' kull sena fil-festa solenni tal-Epifanija tal-Mulej. Tħabbar ukoll fl-Epifanija tal-1982 meta San Ġwan Pawlu II ordna lill-Isqof Francis Adeodato tal-Isqof. Bħallum fil-Bażilika ta' San Pietru, Monsignor Micallef inxteħed prostrat fl-art biex jerġa' jagħti ħajtu f'avventura ġdida, dik li jkun suċċessur tal-Apostli. Dikinhar il-Papa Giovanni Paolo II fl-omelija li kien għamel sellem lil dan liben Malta. Miegħu kien hemm isfijiet ġodda miċ-Ċad, mill-Litwanja, mir-Rumanija, mill-Ghana, mill-Stati Uniti tal-Amerika, mill-Brażil, mill-Art Imqazza. U magħhom kien hemm ukoll ħuna Malti Francis Adeodato Micallef tal-Ordni tat-Terezjani. Kien qed jirrappreżenta kif qallilhom il-Papa tant snin ilu il-Knisja Universali. U dikinhar il-Papa insista li l-ewwel mod kif aħna nilmħu l-kobor u l-ġmil tal-mulej huwa billi nimmeditaw il-bniedem u d-dinja ta' madwarna. U Francis Adeodato ta' xieda ta' din l-Epifanija. Kull bniedem li kien jiltaqa' miegħu bil-ġesti umli tiegħu, bil-modestja tiegħu, bl-erf tiegħu. L-Isqof Adeodato kien jilmaħ f'min jiltaqa' iġbija Quddiesa u sabiħa tal-mulej. Jibqa' magħruf anke fil-Kuwejt
fejn għadda ħafna snin bħala vikarju apostoliku, raj tal-merħla kattolika minoritarja u ċkejkna f'dak il-pajjiż, jibqa' magħruf għal ġesti ta' umiltà kbira, għal mod uman kif kien jitratta lil kulħadd. U aħna l-koll, kulħadd diversi snin ta' esperjenza, il-familjari tiegħu jafuh minn dejjem, xhieda ta' dan. U llum allura rridu nirringrazzjaw il-mulej ta' ħajja li kienet iddedikata lil mulej taħt it-titlu tal-Verġni tal-Karmelu, imma kienet ukoll iddedikata lil bnedmin, ġenerożità kbira. Jibqa' nfakkar mhux biss is-sagrifiċċju, imma tibqa' nfakra il-ġenerożità tal-Isqof Micallef meta ddeċida li jibqa' mal-poplu tiegħu f'mumenti ta' periklu kbir. U baqa' raj ma ħarabx, imma baqa' mar-raj bħala raj mal-merħla tiegħu. Il-mulej ikun il-ħlas tiegħu ta' din ix-xhieda tar-raj li jagħti ħajtu. Ħajiddi wiċċek, id-dawl tiegħek wasal. Dan id-dawl mhuwiex biss id-dawl tal-Epifanija, imma d-dawl tal-irxoxt tal-mulej li fil-misteru kbir tal-mewt jannaqna miegħu u waqt li jġudikana iħenna lina, waqt li l-qana għandu isaffina. L-iġmla żgħar ta' Midjan u Efa l-koll minn seba jiġu mobbija bid-deb u l-inċens u jxandru it-tifħir tal-mulej. Dikinhar tal-ordinazzjoni episkopali tiegħu, l-Isqof Micallef irċieva din il-konsenja minn San Ġwan Pawlu II, dik li jkunu wkoll regala l-poplu tiegħu. Il-Papa Qaddis fakkar lill-isfijiet ġodda li kienu qed jirċievu don kbir biex isiru don bi gratitudni. U aħna nilqgħu lil mulej fil-ħajja tagħna għaliex huwa l-ikbar don li jista' jagħtina l-missier. U li ta' ħajtu għalina jagħtina l-qawwa nagħtu ħajjitna lil ħutna. Jalla it-tifkira tal-Isqof Micallef fis-sempliċità tiegħu u fid-dedikazzjoni tiegħu tkun kewkba tiddi mhux biss fil-memorja tal-Knisja fil-Kuwait, imma fil-memorja tal-Knisja universali. Fil-memorja mhux biss tal-familja naturali tiegħu li aħna nsellmula, imma anke tal-familja reliġjuża li fiha daħal fl-1947. Immaġinaw, 70 sena ta' ħajja reliġjuża, 70 sena ta' dedikazzjoni għal din l-ideal għoli ta' penitenza, ta' talb u ta' kontemplazzjoni. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħ fis-sliem.
L-aħweżis imdawlin u msaħħin mill-kelma ta' Alla u bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu ejjew nitolbu lill-Missier bi Kristu Sidna ħalli jisma' dawn it-talbiet tagħna. Għall-Knisja kollha imxerda mad-dinja biex tkompli twassal dejjem u kullumkien is-sejħa tiegħek biex ninaqdu miegħek fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-ordnijiet kollha tal-Knisja biex b'fema waħda u qalb waħda bejniethom ikomplu fid-dinja l-ħidma tal-Apostli avdata lilhom minn ibnek Ġesu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus biex bis-seta avdata lilhom u bl-imħabba li ġejja minnek jaħdmu dejjem għall-ġustizzja u s-slim fost il-popli kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-morda u għal kull min għaddej minn żminijiet ibsa biex jaqdu d-batijiet tagħhom ma' dik ta' ibnek Ġesu għas-salvazzjoni tad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-familji kollha biex imħeġġin mill-kelma tiegħek u mqawwijin mill-imħabba tiegħek ikunu ambjent tajjeb u sod fejn it-tfal u żgħażagħ jikbru u jimmaturaw bħala ċittadini xierqa u nsara tajbin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll li nġbarna biex nitolbu għal-qaddej tiegħek l-Isqof Adeodato Micallef li inti sejjaħtlu minn din il-ħajja għal-ħajja ta' dejjem biex bil-mod kif ngħixu fuq din l-art inħejju ruħna sewwa għal-ħajja miegħek fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla li tara fil-ħsibijiet u x-xewqat kollha tagħna ilqa' dawn it-talbiet tagħna u kull xewqa tajba li tnissel ġewwa fina u saħħaħna biex nagħmlu biss u dejjem dak li tixtieq minna inti bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek għal qaddej tiegħek l-Isqof Francis Adeodato biex kif lilu f'din id-dinja ollejtu għad-dinjità ta' Isqof hekk ukoll taqdu max-xirka tal-qaddisin tiegħek fis-saltna tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Iżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nrodulek ħajr. Bis-seta tiegħek nitwieldu, bir-rida tiegħek ngħixu. Għall-kelma tiegħek minħabba dnub nerġgħu lura fit-trab mnejn issawwarna. U meta joġob lilek nissieħbu fil-qawmin glorjuż ta' ibnek li bil-mewt tiegħu fdina. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u nkantaw bla qiegħda. Quddies tassew int mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnej Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata lina ħalħoks, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxikli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tal id-dixxikli tiegħu u qal. Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluq glorjus tiegħu fis-sema
Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu bratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimplew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Egli faccia di noi un sacrificio perenne a te gradito, perché possiamo ottenere il regno promesso insieme con i tuoi eletti, con la Beata Maria Vergine e Madre di Dio, con i tuoi santi apostoli e gloriosi martiri e tutti i santi nostri intercessori presso di te. Per questo sacrificio di riconciliazione dona Padre, pace e salvezza al mondo intero. Amen nitolbuk mulej, li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba l-Knisja tiegħek tu l-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Arċisqof tagħna Charles, l-isfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba it-talba x-xewqati dil-familja li inti rridta tinġabar madwarek. Għadem issir ħanin li rridek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek ukoll. Ftakar fil-qaddej tiegħek l-Isqof Francis Adeodato Micallef li llum oġbuk issejjaħlu għal għandek minn dinja. Għamel li kifu bil-mamudija miet fibnek u bħal ibnek, ek ukoll fibnek u bħal ibnek il-xoċta għal-ħajja, meta Kristu iqajjem il-mejtin mill-ġisem mal-art u jbied il-ġisem imseken tagħna fis-sura ta' ġisem glorjuż tiegħu. Ħen għal-ħutna mejtin għal dawk kollha li ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek, fejn ittamaw li għana wkoll qed naslu biex il-kol fl-imkien nitax u għal-dejjem bis-seb tiegħek. Ħen inti tixxoxta kull dema minn għajnejna, narawk Alla tagħna kif inti fik innifsek, insiru nixbħuk għal-dejjem u għal-dejjem ta' dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li titfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missie li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u l-għaqda li int trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi.
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħidnu biet tad-dinja, ħennin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejħa.
nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox inti ħtart b'ambaxxatur ta' Kristu fuq l-art lill-Isqof Francis Adeodato. Natfu minn kull teba taħtija bil-qawwa tas-sagrifiċċju li offrejnielek u qiegħdu fis-sema ma' ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. The Most Reverend Charles Jude Cicluna, Archbishop of Malta. His Holiness Pope Francis was saddened to learn of the death of Bishop Francis Micallef and he sends his sincere condolences to all who mourn his passing, especially his family and loved ones. Giving thanks to Almighty God for Bishop Micallef's years of devoted episcopal ministry as Apostolic Vicar of Northern Arabia, His Holiness entrusts his soul to the loving mercy of our Heavenly Father. To all present at the Mass of Christian burial, the Holy Father willingly imparts his apostolic blessing as a pledge of peace and consolation in our Lord Jesus Christ. Cardinal Pietro Parolin, Secretary of State. La Congregazione per l'Evangelizzazione dei Popoli ha preso la notizia del ritorno alla casa del Padre di Sua Eccellenza Monsignor Francis George Adeodato Micallef, Vicario Apostolico Emerito del Kuwait. Nell'esprimere le più sentite condoglianze ai confratelli carmelitani scalzi, alla Chiesa maltese di cui è figlio, oltre che ai familiari, assicuro un grato ricordo nella preghiera in suo suffragio. Il Signore che lo ha chiamato a servire la Chiesa come pastore zelante, lo accolga nella sua casa dopo una vita interamente spesa per l'annuncio del Vangelo e gli doni l'eterna ricompensa riservata ai suoi servi fedeli. Cardinale Ferdinando Filoni, prefetto, Sua Eccellenza Reverendissima Monsignor Protase Rugwamba, segretario. Messaggio tal-Ġeneral tal-Ordni tagħna, mi unisco alla preghiera al dolore della provincia per la perdita di questo nostro carissimo confratello. Per me che ho avuto occasione di incontrarlo solo poche volte, la sua figura rimane esemplare. Ricordo quando mi preparava la messa birkirkara come un qualsiasi sacrestano e io ero un po' imbarazzato mentre lui lo faceva nel modo più ovvio e naturale. Si vedeva che la dignità episcopale non aveva tolto nulla alla sua identità di religioso. Non posso dimenticare neppure le tante volte in cui con squisita sensibilità ci ha inviato degli aiuti per le missioni dell'ordine che restavano sempre nel suo cuore. Ora confido nella sua preghiera in modo particolare per le nostre missioni così bisognose dell'aiuto provvidente del Signore. Con affetto, Saverio Cannistra, Preposito Generale. Huwa pjaċir kbir għalija li nintroduċi l-attwali Vikarju Apostoliku fl-Arabja ta' fuq, l-Isqof Camillo Ballin.
It is with great distress and anxiety that the Catholic faithful of Kuwait heard of the news about the demise of His Excellency the Bishop Emeritus of Kuwait, Francis Adeodato Micallef. I, as Bishop of Northern Arabia, which also includes Kuwait, together with the clergy, join in prayer for the eternal rest of Bishop Micallef. May the Lord welcome him in his house and his family, the saints. The pastoral impact he made on his flock in Kuwait still remains alive in this Gulf country, even after his retirement in 2005. He inherited the Carmelite charism of simplicity and hard work. He took upon himself very humble services like the cleaning parts of the church. Until today, the people of Kuwait talks a lot about his style of episcopate, his humility in serving everyone without any distinction between nationalities who met with him. During the very difficult time of Iraq's invasion, Bishop Francis remained to share with their grief and help the people who were not able to be repatriated, providing even food and shelter besides the normal pastoral help. His great zeal and enthusiasm for the pastoral ministry was very striking. His lifestyle as a true Carmelite monk and the pastoral activities were always an inspiration for the clergy to be dedicated and persevering in their priestly service. He was close to every priest like an older brother should be. He bore upon himself the burden and the responsibility of a high priest. He had innumerable people around him who appreciated his enthusiasm for the pastoral care of our migrant faithful. He supported them in their challenges and consoled them in their distress. His vision for the future is evident when he built the clergy house as well as classroom for catechism classes. He encouraged small prayer groups and set apart halls for them. Dear Bishop Francis, the faithful of Kuwait misses you exceedingly. Nevertheless, be sure that our prayers always accompany you. The sacrifices you made for the people in Kuwait will always remain an indelible memory of a good pastor such as you. Thank you, Bishop Francis Adeodato Micallef. Quddiesa stansara li aħna ejjew nagħmlu dmirna lejn dan ħuna l-Isqof Francis Adeodato li ħallina. Qudiem Alla kulħadd jgħix. Nitolbuh mela bil-qalb biex lil dan il-ġisem dajjef ta' ħuna li aħna sejrin inrodduh lill-art jerġa' jqajmu qawwi u sħieh fost il-qaddisin tas-sema u jdaħħal ir-ruħu fil-għena tal-maħturin tiegħu. ħajħenna li f'jum il-ħaq jifdih mill-jasar tal-mewt u jaħfirlu ħtijietu kollha. Jerġa' issa jitħabbeb mal-missier u jerfu fuq spallejh ir-rajiet tajjeb. Ħajnaqat mal-erwieħ Quddiesa li qegħdin madwar is-Sultan ta' dejjem biex jistħoqlu sem mal-qaddisin u jitenna fil-ferħ ta' dejjem. Qaddisin ta' Alla jgħinuh, Anġli tal-mulejjer u l-qowħ, ħudu magħkom lir-ruħu, wasluha
qoddim Alla l-oli. Ħajilqed Kristu li sejjaħlek għal-warajħ. Ħajqeduk l-anġli fiħdan Abram, ħudu ma'kom ir-ruħu, wasluha qoddim Alla l-oli. Għatihom ulejl mistrieħ ta' dejjem, qoddaw ta' dejjem id-difuqu, wasluha qoddim Alla l-oli. Nissiel aktar ħanin rikmandawlek ir-ruħ taħuna. Aħna natama qawwija li hu bħal daw kollha li jmutu fil-aqda ma' Kristu għat jerġa' jqum għall-ħajja miegħu fl-aħħar jum. Aħna nrodulek ħajra l-ġid kollu li ntfawwart fuq dan il-qaddej tiegħek matul ħajtu bħala sinjal għalina tat-tjieba tiegħek u tax-xirka ħinja tal-qaddisin fi Kristu.
Għalhekk mulej fil-ħina tiegħek għatih widen, għati widen għat-talb tagħna. Iftaħ bieb is-sema għal qaddej tiegħek. Għamli aħna wkoll li għadna hawn, infarġu lil xulxin bi kliem ta' fidi. Sama l-kol flimkien niltaqgħu ma' Kristu, u hekk inkunu għal dejjem miegħek u ma' danħuna bi Kristu Sidna. Ħajwasluk l-anġli fis-sema, ħajilqgħuk hemmhekk il-martri u jdaħluk fil-belt Quddiesa ta' Ġerusalemm. Tilqak il-qtajja tal-anġli, ħajkollok il-mistrieħ ta' dejjem ma' Lazzru li kien fqir. Għatih mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqu, jistrieħ fis-sliem.